F'dawn l-aħħar 5 snin il-Kunsill b'maġġoranza Laburista fil-Mosta irranġa total ta' 5 toroq, medja ta' triq kull sena. Dan minkejja li l-Gvern ċentrali dejjem żied l-allokazzjoni tal-fondi lill kunsilli lokali, inkluż tal-Mosta, waqt li jeżistu wkoll diversi skemi fosthom ta' Public-Private Partnership sabiex issir manutenzjoni ta' toroq residenzjali. Fil-fatt ix-xogħol li sar fil-Mosta kienu pavimentar ta' żewġ toroq fl-2009, triq waħda fl-2010 u 3 toroq wara il-ferra tal-HSBC bl-iskema tal-PPP li jridu jitħallsu fi 3 snin li ġejjin. Ħadna reazzjoni ta' residenti tal-Mosta għal dan ir-riżultat minn kunsill li f'dawn l-aħħar 5 snin kien immexxi minn maġġoranza Laburista, tmexxija li kif stqar Joseph Muscat stess 15 ilu kienet falliment. Illa verda ma tantx ħoġbitna ħafna affarijiet proġetti toroq lanqas xejn, diżastru. Toroq fejn toqgħod it-tifla tereq biex l-istess dejjem ħi. U skossi jew ħafna. Għaw ġifieri toroq mħarbtin. F'5 snin saru 5 toroq, x'taħseb? Huma ftitu. Naħseb kemm ilhom li kienu maġġoranza min-naħa tal-Partit Laburista qatt ma sar xejn. Milli nisma' jiena waqt il-laqgħat tal-Kunsill li jsir jaqbdu jiddibattu tal-Labor bejniethom, jispiċċaw jiġġieldu u jidħolqu l-barra kollha. U qatt ma jsir xejn. Insomma, ma tantx tajba bosta bħalissa kienet. Ma tantx għamlu xogħol. Kien hemm naqra nkwit bejniethom ma tantx kienu jaqblu wis. Fl-aħħar jimkien żvelat kif il-Mostin qed ikollhom iħallsu 50 euro kuljum jew 350 euro fil-ġimgħa biex tinżamm miftuħa l-latrina pubblika li hemm fil-Pjazza tal-Mosta. U għal minn hekk, dawn il-flus qed imorru biex jitħallas kuntrattur li hu kandidat Laburista l-elezzjoni li se ssir fl-istess lokal fl-10 ta' Marzu li ġej. Dan il-kandidat, Charles Vella, ingħata l-kuntratt b'direct order wara l-Kunsill mmexxi mis-Sindku Laburista Pawlu Katkuti Karwana baqa' ma qabilx fuq il-ħatra ta' Kumitat ta' Ġudikazzjoni li seta' jagħti t-tender biex titmexxa din il-latrina. U dan wassal biex il-kuntratt ta' 4,000 euro jingħata b'direct order lill-kandidat Laburista. Issa d-Dipartiment tal-Kunsilli Lokali ordna li dan il-kuntratt jiġi mitmum. Min barra f'dan lanqas ix-xogħol innifsu fuq il-latrini pubbliċi ma laħaq il-livelli stabiliti, tant li l-latrina għal persuni b'diżabilità mhix skont il-kriterji ta' aċċessibilità tal-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità.